Andrea Mamo innata l-ħelsin mill-arrest wara ġie akkużat li kkaduna ġie ħfief fuq uffiċjal tal-pulizija. Fil-qorti ntqal kif il-każ seħħ wara li żagħżugħ ta' 24 sena ħabat bil-karozza tiegħu. Il-prosekuzzjoni spjegat li ftit wara l-ħabta xi pulizija marru jkellmu l-Mamo fejn kien hawn li beda jkellimhom ħażin. Mamo ġie akkużat ukoll li kien xurban u li naqas milli jilbes il-maskra u li meta ġie ordnat biex jagħmel dan qabad joffendi lill-pulizija. Iż-żagħżugħ ingħata l-ħelsin mill-arrest fuq depositu ta' 1000 euro u garanzija personali ta' 3000 euro. Huwa jrid jiffilma 3 darbit fil-ġimgħa l-asta tal-Pulizija ta' Birzebbuġa. Niġerjan ta' 30 sena inżamm arrestat wara tlessa il-qorti mixli possess ta' droga. Fil-qorti, il-prosekuzzjoni spjegat li fit-23 ta' Diċembru l-akkużat inqabad bid-droga allegatament kokaina u raża tal-kannabis li ma kinux għall-użu personali tiegħu. Huwa ġie akkużat ukoll li ta' dettalji folos il-pulizija u wieġeb mhux ħati għall akkużi.